il-legalità ta' San Pawlu l-Baħar. L-għażla li għandna qudiemna kull ma jmur qed issir aktar ċara. L-għażla bejn il-klikka korrotta u pajjiżna. U quddiem din l-għażla jien nażel Malta. L-għażla qudiemna hija ċara illum aktar u aktar minn qatt qabel. L-għażla hija ċara, hija ċarissima, hija l-għażla bejn dawn il-korrotti, dawn il-kriminali fuq naħa u pajjiżna, il-futur tagħna, il-futur tal-poplu Malti u għawċi fuq naħa oħra u quddiem dik l-għażla. Aħna qegħdin hawn fit-3 ta' Ġunju se mmorru nivvutaw biex ngħidu jien nażel Malta. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil meta kien qed jitkellem waqt attività oħra taħt it-tinda f'San Pawlu l-Baħar. Simon Busuttil tkellem dwar l-aħħar skandlu li żvela aktar kmieni dik li Keith Schembri il-moħħ wara Joseph Muscat qabel u waqt il-kampanja u f'Kastilja ħallas 650,000 euro lill-Managing Director tat-Times bla ebda raġuni ta' xejn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li llum aktar minn qatt qabel nistgħu nitkellmu dwar klikka kriminali u mhux biss korrotta f'Kastilja. Li Keith Schembri huwa korrott issa nafuh. Li Keith Schembri wettaq reati kriminali issa nafuha wkoll. U allura llum nistgħu ngħidu illi f'Kastilja mhux klikka korrotta biss hemm, imma hemm klikka kriminali. Issa nistgħu ngħiduha. Huwa staqsa kif jistgħu iż-żewġ maġistrati li qed iwettqu l-inkjesta jistrieħu fuq il-pulizija biex jgħinuhom fl-investigazzjoni meta l-istess pulizija għandhom l-interess li jaħbu u mhux li jikxfu x'ġara għax inkella jinqabdu li ma qdewx dmirhom kif suppost. Kif jistgħu il-maġistrati jistrieħu fuq il-pulizija li qed jitmejlu bihom f'wiċċhom? Għaliex il-pulizija stess li hemm quddiem il-maġistrati għandhom l-interess mhux li jikxfu, li jaħbu, għaliex ilhom sena jaħbu u jekk jinkixfu huma wkoll. Jinkixfu li naqsu minn dmirhom. Simon Busuttil tkellem dwar id-dibattitu fl-Università u saħaq li l-mod kif Muscat qiegħed jikdeb kontinwament qed jinsulenta l-intelligenza tan-nies. Bil-mod kif ġab ruħu Joseph Muscat, bil-mod kif qed jitkellem, bil-mod kif qed jagħti x-xemx bl-arbil, bil-mod kif qed jikdeb, bil-mod kif qed jiddefendi l-indifensibbli, qiegħed jinsulenta l-intelligenza tagħna il-koll, tal-poplu Malti kollu mill-kbir saż-żgħir. U din il-ħaġa qiegħda tirrabja lin-nies, qiegħda tifferoċjahom lin-nies għaliex in-nies mhumiex stupidi, in-nies huma bil-għaqal, huma għaqlin, huma intelligenti u jiena għalhekk għandi fiduċja kbira ħafna illi fit-3 ta' Ġunju in-nies se jużaw bl-għaqal tagħhom il-vot tagħhom. Simon Busuttil refera l-laqat li kellu ma' ħaddiema fis-settur tal-proprjetà u fakkar li dan is-settur sejjer tajjeb għax pajjiżna bena reputazzjoni tajba li waslet biex f'pajjiżna jinbnew liċeġġ ġodda bħas-settur tas-servizzi finanzjarji u l-iGaming illi ġabu numru ta' ħaddiema f'pajjiżna. U staqsa x'jiġri minn dawn is-setturi jekk fit-3 ta' Ġunju narmu ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li wara li Muscat għażel li ma jitlax jixed quddiem il-Kumitat Pana fi Strasburgu fit-3 ta' Ġunju għajnej l-Ewropa se jkunu fuq Malta u dwar jekk il-poplu Malti huwiex se jagħżel li jsalva r-reputazzjoni ta' pajjiżna.